Is-settur tas-saħħa pubblika kważi ser jisplodi. U għalhekk il-Gvern u l-awtoritajiet tal-isptarijiet għandhom jagħmlu aktar sabiex jindirizzaw il-waiting list. Dan apparti il-fatt li t-trattament tat-tfal qiegħed jieħu wisq żmien biex jingħata għaliex qed idumu biex jiġu diagnosed. Dan kollu ntqal mill-editorjal ta' Times of Malta, kif spjega li ma' kull xahar li għaddi r-rekord ta' pazjenti qed jiġu bżonn is-settur pubbliku. Fost dawn, hemm dawk li qed jistennew biex issirilhom MRI li hija għodda essenzjali sabiex isiru jafu x'tip ta' trattament għandhom bżonn. L-editorjal spjega li l-awtoritajiet tas-saħħa għandhom jistaqsu jekk hux qed jiffukaw wisq fuq kif se jagħtu trattament u ma jiffukawx biżżejjed kif il-pazjenti jistgħu jiġu diagnosed mill-aktar fis possibbli. Dan kif jekk persuna ma tkunx diagnosed ma tistax tingħata it-trattament li għandha bżonn u din hija xi ħaġa li għandha tiġi indirizzata. It-Times qalet li l-impatt li jħallu l-waiting list ta' tfal huma xi ħaġa inkwetanti. Jisħaq ukoll li l-pressjoni fuq l-isptarijiet żdied kemm minħabba l-fatt li l-maġġoranza tal-popolazzjoni f'pajjiżna hija anzjana, kif ukoll minħabba l-fatt li l-popolazzjoni żdiedet fl-aħħar snin. Fi kliem sempliċi, l-editorjal qal li l-faċilitajiet tas-saħħa qatt ma kienu ddiżinjati sabiex jilqgħu din iż-żieda fil-popolazzjoni. L-analiżi ta' dan il-ġurnal tasal fl-istess ġimgħa li fiha l-Ministru tas-Saħħa qalilna li hawn 250 mediċina out of stock. Ftit tal-jiem biss wara l-Ministru Michael Falzon qalilna eżattament l-oppost. Aħna qed nitkellmu fuq diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Dawk li kienu il-waiting list spiċċaw, illum mediċina out of stock m'għadhomx jeżistu. Aħna qed nitkellmu fuq diversi mediċini out of stock, qed nitkellmu fuq figura ta' 250 mediċina. Bħalissa hawn ukoll ma' 16,000 persuna li qed jistennew MRI bil-lista nispiċċat irdupjat fl-aħħar 6 xhur. Apparti minn hekk hemm ukoll 1600 anzjan u anzjana li qed jistennew post f'residenza tal-anzjani.